Il-ġimma f'nofsenar u dim il-Magistrat Silvio Meli tressa barrest Romeo Bone ta' 34 -er sena mill Floriana. Bone li huwa kriminal marruf ma' l-Polizija allegatament kienet jipjana biex jelimina l, l kuntistabli Mario Portelli, il-persuna li għaddiet l-informazzjoni l pulizija biex ġi arrestat l ekspettur tal pulizija l-Avokat David Gatt. Bone huwa il-bnidem li semma diversi drabi waqt il-kompilazzjoni fil każ kontra David Gatt kif ukoll fil każ ta' Fabio Psajla, akkużati b'serje ta' u attentati ta' -til. Bon kien akkużat minn ispetturi Michael Mallija u Joseph Merġiqa li nar il-ħamis li għadda u fil-jim ta' qabel ikkaġuna biza fil-konfront tal-kontestabli Mario Portelli li ma biza kienet maħsuba li s-sir bi violenza. Fil-orti kien spiegat li bon der diversi drabi għaddej mitri fejn jiex il-kontestabli Mario Portelli. L-ispettur Michael Mallija għal li Romeo Bon għadda mill l-inqas tlet darbit mitri fejn juqot Portelli fiqrendi. rendi. Għal li informazzjoni konfidenziali li wasta għandu li tindika li Mario Portelli kien se jiġi eliminat minn Romeo Bon għalli bon saħan sitra mar li huwa tal-familja ta' Mario Portelli. Minnaħa taħħad difiża li mill-avokati Ġannella Karwana Karin u Joseph Gilio għalit li ma' li għax il-klient taħħum għadda mit-triq fejn juqot il-kontestabli Portelli danrit jeli jeliminax. Romeo Bonet jissemma li jifforma parti il-grup ta' kriminali involuti fil-ħoda fil-ferra tal-HSBC ta' hal Balzan fuq l-attentat ta' fil-ċentru tal-HSBC fħal-Ormi kifu kol fil-attentat ta', ta, -ta fuq Michael Mitzif ħattart bon u li muxħati tal-akkużi jizdan taħt arrest preventiv fil-ħabs ta' Kordin. L-ispetturi Michael Mallija u Joseph Merci talbu l-orti biex tiprovdi għas-sigurta tal-kuntistabli Mario Portelli.